L-atleti b'diżabilità ma jidħlux fl-isport biex jieħdu sehem biss, iżda bħal ħaddieħor għandu jkollhom l-opportunità biex jagħtu l-100% tagħhom. Kliem Anna Kallejja, waħda mid-diretturi tal-iSpecial Olympics Malta, waqt laqgħa fil-Berġa ta' Kastilja mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Laqgħa li għaliha attendew is-37 atleta li fi ftit jiem oħra se jitilqu għall-Logħob Ewropew fil-Belġju. Għandna ta' tħajr lis-Sinjura Michelle Muscat u lill-Marigold Foundation tal-għajnuna tagħhom. Il-coaches ta' dawn l-atleti huma kollha volontira. Tkellimna ma' Erika Andolfi, coach tal-ghawm. Huwa challenge kbira lija, però nagħmlu b'qalbi, speċi iktar ituli huma mill-intihom jien inħossa. Japprezzaw ħafna u jagħtu il-100% tagħhom. Min-naħa tagħhom l-atleti qegħdin iħarsu lejn dan l-avveniment b'entużjażmu. Qed inħossni eġitat ħafna bħalissa, inħossni determinat li nipprovaħħa. Mela bħala preparazzjoni qed inħossni vera tajjeb lest preparat issa naraw kif tmur il-kompetizzjoni, ġifieri jekk nkun tajjeb ngħaddi sew u nipprovaw, jekk ma ngħaddix tkun esperjenza ngħid orrejt għad-darba li jmiss irid nimprovja naqra iktar. Qed nixtieqha verament il-ħaġa li kapaċi nasal għaliha għax jiena l-kompetizzjonijiet jogħġbuni biex insabbaħ u nfarraħ lil Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu kliem ta' kuraġġ għall-atleti filwaqt li qal li l-Gvern se joffri kull għajnuna possibbli għax jaf li dan l-isport kapaċi jagħmel differenza kbira fil-ħajja ta' dawn l-atleti.